Il-President ta' Malta flimkien mas-Sinjura Vella żaru pazjenti Maltin li jinsabu f'Londra għal-kura. Huma żaru l-pazjenti kemm fl-appartamenti tal-Fondazzjoni Puttinu Cares u anke r-residenza tas-Sorijiet Franġiskani fejn għamlu kuraġġ lill-istess pazjenti. Il-President George Vella stqar kif kull wieħed mis-37 pazjent Malti għandu l-istorja tiegħu, iżda kollha kemm huma jsibu konsolazzjoni li fil-problemi tagħhom qed isibu l-appoġġ ta' sħabhom Maltin bħalhom. Huwa stqar ukoll kif kellhom l-opportunità sabiex jitkellmu ma' tobba Maltin li għatu l-kura f'Londra fost l-oħrajn lill-pazjenti Maltin. Però ovvjament nitqena mat-tobba u tnejn minnhom anke tobba Maltin li qegħdin hemmhekk li għatu kura lil Maltin meta jkollhom bżonn f'dak li għandu x'aqsam mal-għadam. Again, dawn apprezzaw immens li speċi dawn mhux biss joffru s-servizz imma anke tiġu apprezzati u tkellmu magħna anke b'mod tekniku dwar l-iżvilupp li għaddejjin u l-possibiltajiet ta' improvement f'dak is-servizz ta' saħħa li hemm. Intant il-pazjenti Maltin esprimew l-apprezzament tagħhom għaż-żjara tal-President u s-Sinjura Vella u sostnew li huma grati wkoll għax-xogħol tal-Malta Community Chest Fund. Fi żjara tagħhom fi sptar li jispeċjalizza fl-ortopedija, il-President Vella awgura r-rabtiet bejn Malta u dan l-isptar li jmorru lura għall-1947.